Mijiet titri u ritratti juru li l-Papa Giovanni Paolo II kellu relazzjoni mill-qrib ma' mara miż-żewġa b'din ir-relazzjoni damet għaddejja l fuq minn 30 sena. Dan ifisser li din ir-relazzjoni bejn iż-żewġ persuni baqgħet għaddejja sal-2003, sentejn qabel ma miet il-Papa. Dawn id-dokumenti u ritratti kienu żvelati mis-sit tal-aħbarijiet internazzjonali BBC. Ritri indirizzati lill-filosfa Pollakka Anna Teresa Tymieszenka inżammu mistura fil-Librerija Nazzjonali tal-Polonja għal snin sħaħ. Kien irrapportat li din il-ħbiberija bdiet fis-sena 1973 meta l-mara ikkuntattjat lil Karol Wojtyła li dak iż-żmien kien kardinal dwar ktieb tal-filosofija li huwa stess kien kiteb. Fi ftit żmien iż-żewġ persuni saru iktar intimi b'littri bejniethom jieħdu x-xeħta mhux daqstant formali. Però l-Vatikanista Frank Zammit għalli m'hemm xejn li juri li l-Papa kien f'relazzjoni intima ma' din il-mara u spjega li din setat kienet biss ħbiberija. Irrid ngħid ukoll li dan il-Papa ta' 17-il sena fiż-żożija tiegħu kien diġà tilef lill-familja kollha tiegħu, l-ommu, l-missieru u l-ħutu. Jiġifieri da jista' jkun ukoll li maż-żmien da bena relazzjonijiet ta' ħbiberija. Intant il-medja xandret ukoll ritratti tal-Papa u Tymieszenka flimkien waqt camping akkumpanjati minn nies oħra. Iżda l-BBC jgħid li l-mara spiss kienet takkumpanjah f'mixjiet fil-kampanja, vaganzi tal-iskiing u anke f'udjenza mal-Papa fil-Vatikan. Fost littri żvelati kien hemm waħda tajtek. Is-sena li għaddiet kont diġà tinfittex tweġiba l-kliem jiena tiegħek. Inħossok kullum kien u f'kull tip ta' sitwazzjoni sew meta tkun fil-qrib u sew meta tkun il-bogħod. Minkejja dan m'hemm l-ebda prova li l-Papa kiser il-wegħda ta' ċelibat.